Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrien Delija il-ħamis tal-awguri tiegħu għal-miliet u l-ewwel tas-sena lill-awtoritajiet ta' pajjiżna. Adrien Delija ltaqa' mal-President ta' Malta Mary Louise Colleiro Preca fil-Palazz Presidenzjali tal-Belt Valletta biex aktar tard iltaqa' wkoll mal-Arċisqof Charles Scicluna fil-Palazz tal-Arċisqof. Matul il-ġurnata kien hemm ukoll żjarat mill-uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista lill-awtoritajiet ta' Malta. Id-delegazzjoni mmexxija mis-Segretarju Ġenerali Clyde Puli kellha skambju ta' awguri mal-President ta' Malta Mary Louise Colleiro Preca kif ukoll l-Speaker Angelo Farrugia u l-Arċisqof Charles Scicluna. Sadattant il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien Delija se jkun qed jaqsam l-awguri tiegħu b'mod personali mal-pubbliku nhar is-Sibt 22 ta' Diċembru fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista fil-Pjetà bejn l-10 ta' filgħodu u nofsinhar. Adrien Delija se jkun akkumpanjat mit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista sabiex ikunu jistgħu jaqsmu x-xewqat għal dan iż-żmien ta' festi u għalhekk dakinhar qiegħed jistieden lill-pubbliku fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista.